Ikompli jikber l-inkwiet għal Robert Abela li din il-ġimgħa sab ruħu f'ħolma mill-aktar koroħ. Dan wara li nhar l-Erbgħa il-predeċessur tiegħu Joseph Muscat eżiżlu u minalu l-awtorità tiegħu bħala mexxej tal-Labor. Muscat der jiġbed it-tapit minn taħt saqajn Abela meta wara rejd li sarlu f'daru bħala parti minn inkjesta tella filmat fuq Facebook biex jerġa' jqanqal lill-laburisti favur tiegħu. Fattur li kkawża terremot f'Kastilja, Abela issa qed jara l-kariga u l-awtorità tiegħu medda, tant li ħass il-ħtieġa li jsejjaħ lill-membri tal-gvern fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja ftit biex jipprova jerġa' jistabbilixxi ruħu magħhom bħala dak li għandu l-aktar saħħa bejnu u bejn Muscat. Għamilt sentejn li provajt noqgħod għall-kwiet kemm jista' jkun, forsi nibdew it-tielet sena nagħmlu aktar storbju. Kienu bosta dawk li reaġixxew b'saħħa l-filmat li tella l-ex Prim Ministru jumejn ilu, fosthom reazzjonijiet b'saħħithom ferm bħal dik ta' Jason Micallef, chairman tal-Istazzjon Laburista, u Manuel Kuxkiri, preżentatur veteran fuq il-One. L-itnejn sejħu biex jinżlu n-nies fit-toroq biex jiddefendu l-unur ta' Muscat. L-avukat Joe Brincat, ex-Ministru Laburista fis-sebgħinijiet, ukoll tella filmat fuq Facebook fejn iddefenda drittijiet ta' Muscat u saħansitra allega li l-maġistrat kienet kisret id-drittijiet ta' Muscat u tal-familja tiegħu meta ordna trade fis-7 ta' filgħodu. Il-maġistrat ġiet li kisret hija id-drittijiet tal-bniedem ta' Joseph Muscat. Għalhekk jiena ngħidilkom dawn l-affarijiet għaliex ma niddejjaqx ngħidu, ma niddejjaq ngħidu mill-ħadd laqas wiċċu. Dan l-attak fuq il-maġistrat ikompli ma dak li beda Joseph Muscat stess fil-filmat, fejn kritika l-fatt li din talbet il-konfiska tal-mobiles ta' ulidu. Talbuni anke il-mobiles ta' tfal, issa dik rajta nara żejda ngħid il-verità. Tfal 14-il sena, good luck li għodu jibbrowsjaw fil-mobile tagħhom, qasim ma noqgħod nara il-mobile tagħhom. Robert Abela ibaxxi rasu u jirreaġixxi mal-ewwel u jispiċċa jattakka lill-qrati u lill-investigaturi. Naturalment l-istituzzjonijiet irridu joqogħdu attenti li dik il-fiduċja jibqgħu iżommuha ta' kuljum. Kliem li jistona ferm mal-mantra li kienu jlisnu biex inħallu l-awtoritajiet jagħmlu xogħolhom. Intant il-messaġġ li qed jgħaddu esponenti tal-Labor qed jiffumentaw sentiment ta' rabja kemm fil-konfront tal-maġistrat kif ukoll fil-konfront ta' Robert Abela li skont huma ippermetta li jsir dan ir-rejd fid-dar tal-ex mexxej Laburista li ħafna għadhom jikkonsidrawh bil-bosta aktar b'saħħtu mill-Prim Ministru li ħarru postu sentejn ilu.